L-Esplora Post fej wieħed jesperjenza esibiti xjentifiċi u edukattivi. Biss dejjem ikollhom xi ħaġa ġdida. Fil-fatt miegħi llum għandi il-kap Olaf McKay li ħajspjegalna attrazzjoni ovvjament relatata mal-automobilizmu. Iva, infatti, Tonio, ħajkun attività għall-familja kollha fejn ser inresqu tema relatata mal-karozzi. Mat-teknoloġija tal-karozzi, ma kif taħdem il-magna tal-karozza, fej pratikament ser inġibu għall-ewwel darba ġewwa l-Esplora karozza b'teknoloġija immersiva fejn in-nies in ġenerali se jkunu jistgħu jitlu ġo din il-karozza u jkollhom di l-esperjenza letteralment qishom qed isuqu karozza ġo t-teknoloġija ġewwa trek tal-karozza. X'tip ta' karozza? Il-karozza hija fuq il-modell tal-Formula 1, jiġifieri letteralment anke d-dimensjoni tagħha, issek hija ġo karozza tat-tiġrija tat-tlielaq. U pratikament ħajkunu qed isuqu din ir-race fejn ħajkollhom l-screens quddiemhom letteralment ħajjidħlu immersiva ħafna. Jew jilbsu anke l-VR u jkunu jistgħu jidħlu iktar fil-fond tal-emozzjoni tat-tiġrija. Fil-fatt hija three-dimensional hux hekk, għandek il-movement tal-karozza wkoll apparti dak li qed tara. Ekku, infatti tuża teknoloġija ta' VR, letteralment fejn inti ħatilbes dan in-nuċċali u tidħol letteralment issek tinneħħilek l-ambjent ta' madwarek u tidħol fit-tellieqa u fiha mutur. Jiġifieri l-karozza għandha mutur li ċaqal ex kont il-movimenti li tkun għaddej waqt it-tellieqa. Min jiġi biex jagħmel din l-esperjenza ħajkunu limitati għal dibis? Fil-fatt żidna attrazzjonijiet oħra fejn ser inġibu l-e-sports hawnhekk minnu mitħla ta' dan l-sports pratikament online fejn anke jilabu PlayStation u ħajamlu daw it-tournaments fuq il-PlayStation u anke jirbħu premijiet sbieħ ukoll ikun hemm isu ta' tournament bejniethom tal-e-sports. U ħanġibu wkoll l-istudenti mill-università fejn hawnhekk ħan eżibixxu karozza li għandhom għat-tlielaq. Fatti d-dizinjawa u b'nuwa huma biex jikkompetu ma' universitajiet barra minn Malta. Fatti rebħu anka marru tajjeb ħafna anka f'kampjonati speċjalment fl-Ingilterra bija. U se jgħidulna kif bnewa dil-karozza x'fija l-magna u fija l-element ukoll innovattiv fej qed nersqu għall-element fuq elettriku. Jiġifieri il-magna qed jersqu fuq element ta' sostenibilità u fej ħajjiftħu l-magna quddiem in-nies li ħajjiġu ħajkun hawn workshops apposta u jorhom l-elementi differenti li toffri l-karozza. Min jiġi xorta jista' jara l-bqija tal-esibizzjoni u x'hekk? Infatti parte mill-attività li għall-familja kollha mhux ġast tal-minu mitħla tal-karozzi jew dilettant tal-karozzi ħajkun hawn l-eżibiti tal-Esplora hawnhekk miftuħin, jiġifieri hawnhekk għandna mal-200 mal-fuq minn 200 ta' eżibit ġo l-Esplora, ġifieri qegħdin fuq tliet livelli jistgħu jduru u jaraw l-Interactive Center kif ukoll għandna il-vedut sbieħ tal-port il-kbir fejn ikunu jistgħu jieħdu xi ħaġa, jiklu xi ħaġa u joqogħdu fit-teri. Nfakru id-dati. Id-dati huma 19 u l-20 ta' wissu, ħaniftħu mill-10 ta' filgħodu, nibqgħu għaddejjin sal-5 ta' filgħaxija fl-Esplora ġewwa l-Kalkara. Grazzi ħafna.